Ftit wara li l-Gvern ippreżenta white paper li tistabbilixxi proposti għar-riforma fil-liġijiet li jirregolaw id-droga ta' abbuż, one use ħa reazzjoni tan-nies dwar din ir-riforma. Edha tajba li jomu għal daw iż-żgħażagħ ħa ngħidu għadhom imsiken forsi pruvawha darba u mbagħad jinqabatu u l-kbir ma jinqabaċċu. Fuq iż-żalla ru kun għadhom ma jafu xejn isibuhom vulnerabbli u hekk. Imma di li jtuhom ċans qed ituhom ċans jirranġaw ħajjithom. U ċertu affarijiet forsi speċjalment l-ewwel darba jaħfrulhom. Nemmen bija. Kien hemm inqal inna li l-vittmi ta' droga mhumiex kriminali u għalhekk il-ħabs mhuwiex il-post adattat għalihom. Sbordi ta' xi ħaġa li tibqa' tagħmel il-ħabs se tieħu minnha. They're not exactly criminals. Imma tiġi għalihom. Kien hemm insaħaq li wieħed m'għandux għalfejn idum jistenna biex tinqata' s-sentenza finali tal-qorti. Għax għandek tista' tilja tkun trabbi familja ddum tistenna biex jmissek għad-diġuri jew xi ħaġa. Imbagħad wara disa' seba' snin m'hemmx limit ukoll dan jiġi waħlek sentejn tliet titlef. Kien hemm inesprima tħassib fuq il-bżonn li jinqabad minn jitraffika li infatti huwa lanqa' ħari tar-riforma. Tabien iktar in-nies iktar jimorru għalihom għax isibu jixtruha u mbagħad dawk li qed ibiegħuha. Kif ħataqbadhom? Il-white paper li tistabbilixxi proposti għar-riforma fil-liġijiet li jirregolaw id-drogi se tkun soġġetta għal diskussjoni u konsultazzjoni wiesa qabel ma jitressaq l-abbozz finali quddiem il-Parlament.